Raġel ta' 36 sena ġie mixli li jeddet li jitfa' lis-sieħba tiegħu u lit-tarbija tagħhom minn gallerija l-isfel fil-Qawra, kif ukoll li attakka 3 pulizija li marru fuq il-post. Il-qorti preseduta mill-Maġistrat Anne-Marie Take semet kif il-mara ċemplet lill-pulizija tgħid li s-sieħeb tagħha kien fis-sakra u kienet jeddida però t-telefonata nqatat. Meta l-pulizija marret id-dar sabu lir-raġel bit-tarbija u aktar tard sar aggressiv magħhom. Sa dan it-tant fix-xhieda tagħha mara iwriet ix-xewqa li twaqqaf il-każ. Istqarret li l-akkużat kien jieħu ħsieb lit-tarbija tagħhom matul il-ġurnata sakemm hija tkun ix-xogħol. Il-Maġistrat irrifjutat li l-każ jieqaf minħabba l-gravità tal-akkużi, speċjalment għax kienu jinvolvu tarbija. Ġie nnotat ukoll li r-raġel għandu fedina penali ikkulurita u għalhekk ġiet miċħuda t-talba tiegħu għal ħelsien mill-arrest. Il-ġuri kontra Maher Al-Yassem dwar il-qtil ta' Fawaz Najem f'Marsa l-Forn fl-2022 wasal fi 13 jum tiegħu. Dan wara li matul tmiem il-ġimgħa l-ġurati ttieħdu fil-post fejn seħħ l-inċident sabiex ikollhom stampa aktar ċara u diretta ta' x'wassal għal dan il-qtil. Il-prosekuzzjoni temmet il-preżentazzjoni tax-xhieda tagħha u issa bdiet il-fażi tad-difiża. Al-Yassem qed jiddikjara li mhux ħati u jsostni li aġixxa biex jiddefendi lilu nnifsu waqt attakk minn grupp. Ix-xhieda rrakkontaw kif il-konfront sar vjolenti filwaqt li esperti mediċi jikkonfermaw li Najem miet b'daqqa ta' sikkina. Il-pulizija nnotat ukoll kontradizzjonijiet fix-xhieda u li l-arma tal-qtil qatt ma nstabet. Vasil Kucharenko, Ukren ta' 35 sena, inżamm arrestat wara li allegatament kisser ordni ta' trażżin meta prova jagħmel kuntatt ma' uliedu martu. Il-prosekuzzjoni spjegat li fl-20 ta' April sar rapport fit-taqsima tal-vjolenza domestika mill-eks sieħba ta' Vasil Kucharenko fejn allegatament meta l-mara marret ta' tfal mill-iskola tal-Qawra, Kucharenko ipprova jaqbad id wieħed minn uliedu fil-waqt li jipprova jieħu l-basket tat-tifel ieħor. Sena ilu l-qorti kienet diġà ħarġet ordni ta' trażżin kontra Kucharenko fejn ma setax jagħmel kuntatt mal-om jew uliedu. Id-difiża talbet għal ħelsien mill-arrest u stqarret li l-akkużat ilu ma jara lil uliedu kważi sena. Allura hija jibsa li jarahom fit-triq u jagħmilha ta' birruħu li marahomx. Il-qorti preseduta mill-Maġistrat Anne-Marie Take ċaħdet it-talba l-ħelsien mill-arrest minħabba li l-vittmi qatt hemm min irid jixhed.